Matul il-jum Caritas Malta daret fuq il-ġenerożità tal-poplu Malti u għawċi f'maratona ġbir ta' fondi bit-tema jimpurtani maratona ta' mħabba sabiex ikomplu jagħmlu differenza fil-ħajja ta' dawk li tant għandhom bżonn u anke l-familji tagħhom. Il-maratona ta' 12 sija bdiet tal-ħabta tal-11 ta' filgħodu u matula bosta persuni tkellmu fuq l-esperjenzi tagħhom fi żmien ferm diffiċli f'ħajjithom. Infatti huma qalu li rnexxielhom jelbu l-vizzju blajnuna ta' Caritas Malta. Għaldaqstant matul il-jum il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg kien preżenti għal din il-maratona fil-waqt li sostna li l-ebda individwu mandu jibża ifittex lajnuna u qal il-Caritas matul is-snin b'dedikazzjoni kbira għenet li l-eluf ta' persuni u bil-ġenerozità tal-poplu Malti u għawċi se jkomplu jkunu ta' salvazzjoni għal ħafna aktar nies. Għaqdiet bħal Caritas natuhom l-appoġġ u sosten sabiex inkomplu nippromovu l-għajnuna li hemm bżonn issir sabiex għaqdiet bħal Caritas ikomplu jagħmlu il-ġid fis-soċjetà. Kif qed tajjeb, Caritas mhix biss hemmhekk għal rehabilitation u mhux biss hemmhekk biex jgħinu min ikun spiċċa vittma ta' droga jew xi vizzji, imma jagħmlu ġid ukoll fis-saħħa mentali sabiex jaraw illi għandna realtà qudiemna, għandna sfida qudiemna u rridu naraw illi nagħtu l-appoġġ il-kull min ikollu dawn l-isfidi qudiemu. Għalhekk aħna bħala politiċi nemmen irridu nkunu minn ta' quddiem net biex inkunu ta' spalla mal-Caritas u ma' qdiet oħrajn li qed jagħmlu tant u tant ġid fis-soċjetà tagħna u rridu naraw illi nħeġġeġ biex inkomplu nagħtu d-donazzjonijiet għaliex fl-aħħar mill-aħħar l-għajnuna finanzjarja hija essenzjali, anzi hija kruċjali biex dawn ikomplu għaddejjin bil-ħidma tagħhom. Intant il-maratona qed tixxandar fuq l-istazzjonijiet lokali fosthom Net Television u se tiġi fit tmiema għal ħabta tal-11 ta' filgħaxija.